ninsabu 9 tiem il-bogħod mill-Istrina 2013 u għal dan il-għan l-istudenti universitarji qed itellaw bosta attivitajiet bil-għan li nġabru fondi għall-Istrina. Fil-parkeġġ tal-Università l-3 filgħodu l-istudenti kellhom l-opportunità li esperjenzaw għal ftit ħin ix-xogħol li għamlu l-pumpiera tat-tivita n-nar bid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. L-Università għaddejjin diversi attivitajiet minn diversi għaqdiet tal-Università. Aħna bħala Għaqda tal-Malti iddeċidejna li nġibu fire engine u norganizzaw diversi attivitajiet jew jitfgħu l-ilma, jew jużaw il-fire extinguishers, jew jirbsu bħali hekk. U kulħadd jagħti donazzjoni. Din l-attività telles bl-għajnuna tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili fejn spjegaw l-istudenti x'jinvolvi x-xogħol tas-salvataġġ. Hemm jiena u żewġ volontieri oħra li ġejna biex ngħinu lill-Għaqda tal-Malti Università biex ikunu jistgħu jiġbru l-fondi għall-Istrina. Id-Dipartiment qed jipprovdi il-fire engine u l-inna mingħajr ħlas biex jgħinu għal din l-inizjattiva. Fil-kantin tal-Università komplet l-attività msejħa Free for All fejn l-istudenti jħallsu €2.50 u jiklu kemm iridu. Preżenti għal dawn l-attivitajiet fejn kellhom l-opportunità li jiltaqgħu mal-istudenti kien hemm kandidati għall-Parlament Ewropew, fosthom Mirjam Dalli u Alfred Sant.